eżis segwaċi tagħna fuq il-medja soċjali ta' Djoċesi ta' Għawdex, il-paġni ta' YouTube u ta' Facebook. Insemmulkom f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex. Id-Djoċesi f'Għawdex sejra tiċċelebra iċ-ċelebrazzjoni djoċesana illum solennità ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu. Din se tieħu il-forma ta' talba tal-liturġija tas-sigħat, it-talba tal-għasar, immexxija mill-eċċellenza tiegħu Monsinjur Isqof Anton Tewma flimkien mal-Arċipreti u l-Kappillani Għawċin, u nistednukom intom illi tinsabu magħna f'dan il-mument għal din ix-xandira sabiex tipparteċipaw din it-talba sabiħa tal-Knisja. Dan se jkun iktar faċli għalikom permezz tal-kliem illi se taraw minn ħin għal ieħor fuq l-screens, propju biex intom tistgħu titolbu flimkien magħna u flimkien mal-kor Djoċesan taż-żgħażagħ illi se jkun qed janima din il-liturġija tal-lejla illi fiha Monsinjur Isqof se jagħtina il-messaġġ tiegħu għal din l-okkażjoni għażiża tal-festa ta' Kristu Re illi biha tintemm is-sena liturġika tal-Knisja. Għalhekk kunu magħna għal din is-sija li ġejja u nitolbu flimkien lil Kristu, is-Sultan tagħna, sabiex tassew is-saltna tiegħu tiġi fil-Knisja tagħna, f'pajjiżna u fid-dinja kollha.
ħafna wkoll bajat ta' glorja nisqarruk is-sultan oli. Għaxalek fuq lowda mazza, ftaħ dirajk u xerrid demmek, u ma ftaħx li l-ġemmek blanza, li bixtur in-nar ta' qalbek. Gloria lilek Kristus idna, li bimħabtek tħaddan kollox, mal-missieru mal-ispirtu, ġih jintradlek issa u dejjem. U joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu, Alleluja. Saman ijet l-edewa tijak, mirfes taħt riġlejk. Ix-xefru taħħak, taħkem ħoċ l-edewa tijak. Tijak is-seta sa min twelidek fuq l-oljiet imazza, sa min qabel is-sebħa nidajin nissiltek. Għalek nidħu lejn u għal-jisoġbir, jitqassi tal-dejjem għallek jiselek. Sidi fuq il-lemini għatijak, jidrob islaten fjum il-illa tiegħu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben, u lill-Ispirtu Santu. Kif il-bidu jisaw u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. U joqgħod għal dejjem fuq it-tron ta' David fis-saltna tiegħu.
مريض يو في الحبس واحنا ما وقفناش بيك يبقى جيبوا من بعض يدلهم تصير ندلكم لذاك اللي ما عملتوش ما ويهد من داوك الزار أنقص 100 ما عملتوه وداون يمروا في البطية تدين والجستي في الحياة تدين. الكلمة المليل الصدمة كريستو ميش حصلتني تدين الدنيا في الصدمة يوم من اللي تكون كبير عنده يكون قدي تا كل حد عشان كل على الرأي الطيب ما جيش بيش يكون مقضي ما بيش يقضي وبيش يعطي هايته بفدوى قلب ندمينه
bħal Ġesu u f'isem Ġesu l-isqof u l-kappillani huma mqiegħda f'ras il-komunità biex jaqduha sa jagħtu ħajjithom għaliha. L-istola li jilbsu meta jiċċelebraw il-liturġija hija simbolu ta' din is-seta li jaqdu għal ġid tal-poplu huma jieħdu fuqhom l-istess madma tħelu ta' Ġesu u jitgħallmu minnu, jitolbu għall poplu jixandru l-vanċeru tas-saltna u jamministraw is-sagramenti. F'din il-festa ta' Kristu, is-Sultan li jaqdi, l-isqof u l-kappillani se jġeddu dal-impenn tagħhom lejn il-komunitajiet li lilhom jaqdu.
is-solennità ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu. Nitolbu flimkien it-talba tas-salmi li hija talba tal-Knisja għal filgħaxija. U hawn ftit momenti oħra l-Isqof Anton Tewma, l-Isqof ta' Għawdex, se jkun qiegħed jagħti il-messaġġ tiegħu għal din l-okkażjoni ta' din il-festa ta' Kristu Re. Għalhekk nisimgħu x'għandu xejdilna Monsinjur Isqof. Arċiprieti u kappillani, eżis insara li qegħdin seguna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni għadna kemm assistejna għal ġest sempliċi ħafna imma b'tifsira kbira. Aħna, il-kappillani arċiprieti, aħna għaddejja tal-poplu Talla fid-djoċesi tagħna għadna kemm ġeddidna x-xewqa tagħna li naqdu u li nkunu nixbħu xi ftit lir-raj il-kbir tagħna lil Kristu Sultan tal-imħabba, Kristu Sultan bil-fardal. Dan għamilnieh quddiem Ġesu, il-qaddej tagħna, il-bnedmin, il-qaddej tagħna midinbin. Eżies din is-sena il-festa ta' Kristu Re hi waħda partikulari ħafna. Uħud minnkom li qegħdin isegwu speċjalment minn djarkom jista' jkun li ntlaqattu mill-virus, oħrajn jinsabu kwarantina, oħrajn diġà għaddew minn dan kollu fil-ġimgħat jew ix-xhur li għaddew. Oħrajn jinsabu mbeżżejn li tista' taħkem lilhom jew lill-familjari tagħhom. Hemm oħrajn imbagħad li jinsabu nkwetati minħabba x-xogħol, speċjalment l-industri tat-turiżmu u tal-kummerċ. Imbagħad hemm oħrajn li baqgħu għaddejjin bil-ħajja tas-soltu qisu mu jiġri xejn. Tagħmel sens festa lil Kristu Sultan fi żmien bħal dan. Jiddependi x'aħna nistennew minn Kristu Re. Jekk qed nistennew li Ġesu iwaqqaf il-Covid u jfejjaq lil kull min hu marit biex nistgħu nkomplu bil-ħajja tagħna ta' qabel, din il-festa ma tantx tagħmel sens. Għax minkejja li nemmnu u li nitolbu l-imxija tal-Covid ma waqfitx u numru minna mardu u saħansitra uħud mietu. Alla jħobna għax aħna wliedu u qatt mu ser jibgħat pandemija biex jikkastiga lil xi ħadd għall-emil tiegħu. Alla bħal dan mhux Alla tal-Vanġelu. Rridu nilqgħu id-tbatija u l-mewt bħala parti mill-esperjenza tal-ħajja tagħna. Biżżejjed jekk inħarsu lejn Ġesu imsallab. Imma jekk inħallu lil din l-imxija tistaqsina, tiċċelinġjana, tallimna. Iva jagħmel sens nagħmlu festa lil Kristu Sultan anki fi żmien il-Covid. Anzi, nistgħu niskopru iktar lil Kristu bħala Sultan, Sultan anki tal-Covid. Dan il-virus urina kemm aħna dajfejn. Il-poplu ludi kien għaddej minn żmien ta' prosperità, tant li kien għaddej mingħajr il-bżonn ta' Alla. U bħal sajjetta fil-Bnazzi madwar 600 sena qabel Kristu safa skjaf fil-Babilonja għal 60 sena sħaħ. Il-poplu kien qiegħed jinqered makkes mill-barranin, meddet mill-mart u jidħol fi kriżi ta' identità u jibda jagħmel ħafna mistoqsijiet illi ma kienx kapaċi jwieġeb waħdu. Kellu bżonn id-dawl u l-għajnuna ta' Alla. U f'dak il-mument traġiku il-poplu beda jistaqsi dwar l-oriġini tiegħu, dwar il-fidi tiegħu u kien f'dak iż-żmien, propju f'dak iż-żmien, fi żmien l-eżilju ta' Babilonja, li nkitbet il-parti l-kbira tal-Antik Testament, il-poplu sab lilu nnifsu, il-poplu waraf li huwa ħolqien ta' Alla, li huwa salvat minn Alla, li huwa maħbub minn Alla. Jista' jkun li aħna wkoll għaddejjin minn esperjenza simili. Għalkemm nafu li maħniex eterni, spiss nkunu aljenati u ngħixu bħalli kieku ser nibqgħu hawn għal dejjem. Spiss ngħixu bil-konvinzjoni li nistgħu nagħmlu kollox, nistgħu nikkontrollaw kollox, speċjalment jekk għandna l-flus. Il-virus ifakkarna fil-verità tagħna. Aħna dajfin. Iż-żmien tagħna fuq dil-art u magħdud.
Bil-flus mhux dejjem tista' tagħmel kollox. Mhux veru li għandna kontroll fuq kollox. Il-verità tad-djufija tagħna tista' toħloq fina żewġ atteġġamenti, żewġ reazzjonijiet. Nistgħu nigranfaw aktar mal-idea tal-onnipotenza tagħna, nistgħu ngħixu bit-tama jew bl-illużjoni li x-xjenza ssolvi kull problema li jkollhom il-bnedmin. U allura nistgħu naħsbu li dan il-virus nistgħu nissuperawh bħalma nistgħu nissuperaw il-limiti l-oħrajn kollha li niltaqgħu magħhom fil-ħajja. Meta l-Eġittu kien għaddej minn disgrazzja wara l-oħra, fi żmien Mosè, flok ara fid-djufija tiegħu il-Farawn irribella. U din ir-ribelljoni waslitu biex tinqeret il-familja tiegħu u saħansittra l-Eġittu kollu kemm hu. Imma jista' jkollna reazzjoni oħra differenti. Nistgħu nindunaw li aħna nies fil-bżonn. Nistgħu nitalmu nkunu aktar veri magħna nfusna. Aħna nies dgħajfin. Il-ħajja u s-saħħa li għandna insejħulhom tagħna, imma fil-fatt huma rigal li nirċievu kontinwament mingħand il-Ħallieq. Rigal li maħniex proprjetarji tiegħu imma rridu nieħdu ħsiebu. Nistgħu nindunaw f'dan iż-żmien kemm aħna xxurtjati li Alla tagħna d-don tal-ħajja u qiegħed iżommna fih. Nistgħu narfu li jkun ftit wisq jekk niffukaw u niffissaw biss fuq dawn l-4 ijiem li għandna f'dan il-ġisem. U nistgħu nibdew nesploraw u napprofondixxu is-sem ta' Alla fil-ħajja tagħna. Is-sens ta' Alla fil-fidi tagħna. Mingħajru maħna xejn, għandna bżonnu mhux illum biss li ninsabu fil-bżonn, imma dejjem, kull ħin, kull mument, għax aħna dejjem fil-bżonn, anki meta minn għalina maħniex. Il-pandemija qed tallimna wkoll li aħna bżonn ta' xulxejn. Interessanti dik is-silta fl-Atti tal-Apostli meta Pawlu u sħabu kienu ġejjin fuq il-ġifen lejn Malta fil-Maltemp. Il-baħrin bdew ifittxu li jaħarbu mill-ġifen u niżlu dajsa l-baħar bħalli kieku kienu jdendlu xi ankri mill-prua. Iżda Pawlu qal liċ-ċenturjun u lis-soldati jekk dawn ma jibqgħux fuq il-ġifen intom ma tistgħux issalvaw. Jew isalva kulħadd jew jintilef kulħadd. Imbagħad is-soldati qaċtu l-ħbula tad-dajsa u ħallewha tmur għall-rieħa. Ħadd ma jista' jsalva waħdu. F'dawn l-aħħar snin iffukajna ħafna forsi żejjed fuq l-individwalità, fuq l-individwu. Kull bniedem għandu drittijiet tiegħu li ma jistgħux jintmessu u hekk għandu jkun. Imma xi drabi tant enfasizzajna fuq id-drittijiet tal-individwu li nsejna l kollox id-drittijiet tal-komunità. Tant naħseb fiha nnifsi, tant mimli biha nnifsi li jien sempliċement tiswa daqskemm tissodisfa lil bżonnijiet tiegħi. Imbagħad narmejk, imbagħad m'għandix bżonnok iktar. Jew bħal fil-każ tal-abort, tant nassolutizzaw l-individwalità tal-mara li lesti nissagrifikaw l-individwalità tat-tarbija. U qed naraw kif nikkonvinċu lil nfusna li l-mara hi persuna waqt li t-tarbija hi xi ħaġa oħra. L-individwalità tiegħi meta mwassla fl-estrem tisħaq taffeċ toħnoq l-individwalità tiegħek. L-istess ingan qiegħed jiġi bil-mod aċċettat meta llum m'għadniex nagħmlu għal kull anzjan jew anzjana li jmutu bil-Covid. U niġġustifikaw in-nuqqas ta' gravità bl-iskuża li kien hemm komplikazzjonijiet oħra. Jista' jkun li tħallna fl-idea żbaljata li hemm ħajjiet li għandhom valur u hemm ħajjiet oħra li għandhom inqas valur. Jista' jkun li kull ma jmur fis-soċjetà li qed ngħixu fiha qegħdin nistmaw lil dak li jipproduċi lil dawk li huma f'saħħithom aktar minn dawk li huma dgħajfa, minn dawk li huma morda jew anzjani. U qegħdin ninsew li aħna wkoll xi darba jew oħra qatt inkunu f'dik is-sitwazzjoni ta' bżonn u ta' djufija. Il-coronavirus jerġa' jfakkarna fl-importanza kbira tal-oħrajn. Ħadd minna ma jimrat waħdu,
u ħadd minna ma jfiq waħdu. Il-virus fakkarna li hija ħolma, fantasija, delirju ta' onnipotenza meta xi ħadd jaħseb li waħdu jista' jkampa u waħdu jista' jgħix. Meta xi ħadd jaħseb li l-aqwa li jkun sewwew jew hi, meta xi ħadd jaħseb li m'għandux bżonn tal-oħrajn. F'dan l-aħħar xhur għamilna esperjenza qawwija ta' xi tfisser tkun flimkien, tiftiem flimkien, taħdem għal ġid ta' kulħadd, tinteressa ruħek fl-oħrajn. Dan l-aħħar fimna li jekk iridu noħorġu mill-pandemija, iridu noħorġu flimkien. Jekk jien nilbes maskla naħsel idejja u nżomm id-distanza, dan mhux għalija, mhux biss għalija, imma wkoll għalik. Għax biex inkunu fiqna, iridu nfiqu flimkien. F'dan iż-żmien ta' pandemija, il-kol kemm aħna rġajna skoprejna iż-żbuħija u l-importanza tal-familja. Fil-ktieb tal-Ġenesi nsibu episodju interessanti fi żmien ta' diżastru naturali. U daħal Noè u miegħu wuliedu martu u n-nisa ta' wliedu fl-arka minħabba l-ilma tad-dilluvju. Mill-bejjem safjejn u mill-bejjem mhumiex safjejn u mit-tjur u minn kull ma jitkaxkar fl-art daħlu tnejn, ir-raġel u l-mara. U malli għaddew is-7 ijiem beda nieżel l-ilma tad-dilluvju fuq l-art u qeret l-ħlejjaq kollha minn fuq l-art. Mill-bniedem sal-bejjem, mill-ħlejjaq li jitkaxkru sat-tajr tal-ajru, kollha nqerdu minn fuq wiċċ l-art. U baqa' biss Noè u l-familja tiegħu u dawk li kienu fl-arka. Erġajna skoprejna li l-familja hija wieħed mill-ftit ambjenti fejn il-bniedem jista' jħossu fi żgur. Fl-istess waqt dawk li minħabba l-mart jew kwarantina jew minħabba l-attenzjoni lejn l-anzjani kellhom jitbedu mill-familja, żgur li ħassew ħafna n-nuqqas tagħha. Il-biża li xi ħadd mill-familja jimrat jew imut ġelna noqogħdu aktar attenti għal xulxejn. Sirna aktar konxji mill-familja tagħna. Inħossu li għandna bżonn aktar nieħdu ħsieb xulxejn. Il-ġenituri kontinwament iwissu lil-ulied żgħar biex ikunu moħħhom hemm fl-iskola. L-ulied ifakru lill-ġenituri anzjani biex ma jaljenawx ruħhom. Il-pandemija mingħajr ma ndunajna kabritna fl-interess u fl-imħabba lejn il-familja tagħna. Erġajna skoprejna l-familja tagħna bħala rigal, don ta' Alla. Indunajna aktar li l-familja tipproteġina, issalvana ejken fil-periklu. Il-familja tnaqsilna r-riskju li nimirdu. U jekk xi ħadd minna marat, iddispjaċina ħafna li ġibna l-marda fid-dar tagħna. U waqt li ngħixu fil-biża li neħduha jew ngħadduha fil-familji tagħna, aħna konxji li jkollna bżonn il-familja tagħna speċjalment fil-mart. Hekk jikteb San Pawli l-Kolossin. Insara li kienu għaddejjin mit-traġedja tat-terremoti kontinwi fi żmien li fih jikbilhom Pawlu. Intom il-magħżulin ta' Alla, il-qaddisejn u l-maħbubin tiegħu ilbsu mela sentimenti ta' ħniena, tieba u miltaħ lewwa u sabar. Stabru b'xulxejn. U jekk xi ħadd minnkom ikollu xi jgħid ma' ħadd ieħor aħfru lil xulxejn bħalma l-mulej ħafer lilkom hekk għamlu intom ukoll. U fuq kollox ilbsu l-imħabba li hija l-qofol tal-perfezzjoni. Għalhekk jagħmel sens il-Vanġelu li smajna llum. Ġesu Sultan minn fuq it-tron tiegħu tas-salib jagħmel il-ġudizzju fuq il-ħajja ta' kull wieħed u kull waħda minna anki f'dan iż-żmien. Dak li qalilna kont bil-ġuħu tmajtuni, qalilna wkoll ħudu u kulu dan hu ġismi. Dak li qalilna kont bil-għaċċu sqejtuni, qalilna wkoll ħudu u xorbu dan hu demmi. Dak li qalilna konteri u libbistuni, qal ukoll ġibulu l-libsa l-ġdida u libsu ilu. Dak li qalilna kont marit u ġejtu żuruni, qalilna wkoll niġi d-dar u nfejqu hekk qallu liċ-ċenturjon. Dak li qalilna kont fil-ħabs u ġejtu ma' ġenbi, qalilna li ġej xandar il-ħelsien lill-imjasrin. Dak li għamiltu ma' l-iżgħar fost ħuti għamiltuh miegħi. Mela kull min b'xi mod qiegħed ibati f'dan iż-żmien, kull min hu marit, kull min hu kwarantina,
kull min tilef ix-xogħol, kull min qiegħed ibati biex jikkumbatti dan il-virus għal ġid tal-komunità. Dan huwa Ġesu. Ġesu li qed jitlobni biex inħobbu, Ġesu li qed jitlobni biex immitt idi lejh u ngħinu. U meta fostna ikun hemm din l-imħabba nisranija. Min tilef ix-xogħol jiekol ma' min ma tilfux. Hekk li ma jkunx hemm bżonn li tiġi sagrifikata l-ħajja ta' xi ħadd biex tibqa' mixja l-ekonomija. Meta m'hemmx din l-imħabba nisranija, il-biża li ma jkollniex biżejjed jew il-biża li jonqos id-dħul jeleb saħansitra il-valur tal-ħajja. Jalla, il-kol kemm aħna insara, aħna uliet il-missier, aħna aħwa ta' Ġesu, ta' dan is-sultan, dan il-qaddej tagħna bil-fardal. Nixbħu wkoll il-kol kemm aħna lil Ġesu illi minn fuq is-salib jagħtina sempliċement ħaġa waħda, l-imħabba kontinwa tiegħu, aħna li ma jistħoqilniex. U smajna hemmhekk il-ħsieb jew aħjar l-omelija ta' Monsinjur Isqof Anton Tewma għal din l-okkażjoni tas-solennità ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu. Imnebbaħ mis-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu bħala ġens uman, bħala Maltin u Għawċin, bħala Knisja, il-sitwazzjoni tal-pandemija. Inkomplu issa bit-talba tal-għasar. It-tron tiegħek o Alla għal dejjem ta' dejjem. Flimkien. It-tron tiegħek o Alla għal dejjem ta' dejjem. Xetru tas-sewwa u x-xetru ta' saltnatek. Gloria lill-Missieru lill-Iban u lill-Ispirtu Santu. Lil Kristu ġiet mogħtija kull seta fis-sema u fl-ard. Alleluja. Għaxu xeħetajne fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva min issa l-qudiem kull isel jibda jsejjaħ li ħinja. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu.
ħassib Izrael għaddejtiħu, għax ftakar fil-ħnina tiħu. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Lil-Kristu ġiet mogħtija kull seta fis-sema u fl-art. Alleluja. Kollox bih qiegħed iżomm. Nersqu bil-qima quddiem il-kobor tiegħu u ngħidulu tiġi saltnatek mulej. Kristu, Sultanu Rajtana, iġbor f'merħla waħda n-naċ tiegħek mid-dinja kollha. Fil-miratti ħajsibu ikel kotran li jsalbawhom. Mexxejju Salvatur tagħna, ħu ħsieb kulħadd fil-poplu tiegħek. Salva qawwija u d-dajfa, l-imxerda u l-mitlufa, l-imbeda u l-mintilla fit-tama. Imħallef ġust, edna fil-lemin tiegħek meta tagħti s-saltna lill-Alla l-Missier. Għatina s-saltna imħejja għalina sa mill-ħolqien tad-dinja. Prinċep tal-paċi, eqret l-armi tal-gwerra minn fuq l-art kollha. Il-popli. Int li ħadd il-ġnuż bwirtek, iġbor l-umanità bit-tajjeb kollu tagħha fil-Knisja tiegħek is-saltna li tak il-Missier. Għamel li l-bnedmin kollha jarfu fik ir-ras tagħhom fl-għaqda tal-Ispirtu Santu. Kristu, inti l-kbir fost dawk li raqdu u l-ewwel li qomt mill-imwiet. Sieħeb lil ħutna l-mejtin fil-glorja tal-qawmien tiegħek. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Ismewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina aħfirna drubitna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Iddaħħalniex bit-tiġrib, isteħlisna mit-teni. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intrid tiġġedded kollox f'ibnek il-Aziz is-Sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tiba tiegħek għatina li l-ħlejjaq kollha meħlusa mill-jasar ta' dnub jaqdu lil kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Dan il-moment ta' talb bil-liturġija tas-sijat, it-talba tal-asar sejjer jintem kif inhu xieraq la ninsabu f'dan is-Santuarju Nazzjonali tant għażiż għalina l-Maltin u l-Awċin b'talba moment ta' talb f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu. Ġali ta' din is-sena liturġika u fil-bidu tal-avvent dal-waqt nibdew il-ħadd li ġejjek Alla jrid li tolbu għall-poplu tagħna, l-poplu Nisrani fil-mixja tiegħu wara Ġesu.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li dħalt fid-dinja mingħajr teba. Imbirku l-mulej inroddu ħajr lil-Alla. Lill-Verġni Marija, Om tagħna, Sultana tal-familja, kif sejħilna sabiex ngħidula il-Papa Benedittu XVI, il-Papa Emeritu. U b'din it-talba lil Madonna ta' Pinu, kantata f'dan l-innu sabiħ mill-Kor Dioċesan taż-Żgħażagħ Marija, nagħlqu din ix-xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex fejn wassalnilkom iċ-ċelebrazzjoni dioċesana fil-Knisja f'Għawdex ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu bil-messaġġ ta' Monsignor Isqof Anton Tewma. Nirringrazzjawkom eżis telespettaturi ta' Shake TV kif ukoll fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi illi kontu magħna. Il-kumplament tas-serata tajba.